għalsan oħra Pjazza San Ġorġ fil-Belt se tkun iċ-ċentru ewlieni fejsejn taddu l-aħħar tokki tas-sena u tingħata bidu għas-sena l-ġdida. Fl-aħħar jinbdiet attività biex jintrama dak kollu meħtieġ biex jittella spettaklu ieħor kbir f'din il-pjazza li f'nofs ix-xahar laqgħet ukoll l-aħħar festa b'rabta mal-Kapitali Ewropea tal-Kultura. F'konferenza tal-aħbarijiet li matul natgħu d-dettalji tal-attività tal-aħħar tas-sena, ingħad li l-programm kulturali tal-Valletta 2018 joqsub bis-l-aħħar avveniment li semma Bidi Festa. Fil-fatt iktar kmieni ġewwa Pjazza San Ġorġ wieħed seta' jassisti għall-aħħar preparamenti fuq il-palk li fih se ikun qed jilqa' wħud mill-aqwa artisti lokali. L-ispettaklu se jibda fit 8:30 ta' filgħaxija permezz ta' duett lokali Xarulu. Il-qofol mistenni jintlaħab kunċert minn Ira Losko akkumpanjata mill-band tagħha. Il-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef tenna li dakinhar is-servizz tal-Park and Ride tal-Furjana kif ukoll is-servizz tal-karozzi tal-linja u s-servizz bil-baħar minn u lejn il-Belt se jibqgħu għaddejjin sa satejta fil-ħodu. Jiena konvint illi bda kollu li ħejjejna u bis-sorpriżi illi se jkollna on the night nhar it-tnejn filgħaxija definittivament dak li se jmorru lura d-dar l-għada se jgħidu x'gost kien hemm kemm ħadna pjaċir. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici tenna li wieħed ma jistax ma jħaris lura lejn il-kisbiet li saru f'din is-sena dedikata għall-kultura u li ser jissarfu f'pjattaforma li tgħin is-saħaħ is-settur kulturali. Mill-kultura saret priorità nazzjonali, hija niċċa importanti għaliex ittejjeb il-kwalità tal-għejxin tan-nies kif ukoll toħloq opportunitajiet ta' xogħol. Jobs u karrieri għal ħafna u ħafna żgħażagħ. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista tenna li hekk kif waslet fit tmiem ma' din is-sena tant importanti għal kultura Maltija il-ħidma xorta mhux ser tieqafgħu. Jiġifieri Valletta 2018 mhux se tibqa' Valletta 2018 iżda ssir Valletta 2019, 2020, 2021, so on and so forth. Corazon Mizzi u Owen Bonnici se jkunu l-preżentaturi matul is-serata. U wara l-kunċert ta' Ira Losko, DJ Pier Cordina se jkun qed jallegra lil folla b'taħlita ta' huwa kanzunetti tal-2018 li se jwaslu għall-aħħar tokki tan-nofs il-lejl u l-bidu tas-sena 2019. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.